Fl-aħħar beda x-xogħol ta' skavar fuq is-sit taċ-ċentru l-ġdid tad-demm, ċelluli u tessuti f'San Ġwan bis-swit l-Isptar Mater Dei, mifrux fuq medda ta' 4150 metru kwadru ta' art. Ġala darba jitlesta dan sieħu post il-Bank Nazzjonali tad-Demm preżenti u jżid is-servizzi offruti lill-pubbliku f'dan il-qasam. Waqt jara fuq is-sit tal-kostruzzjoni, id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearne spjega kif dan iċ-ċentru se jkompli jżid is-servizzi offruti lill-pazjenti Maltin u Għawċin fil-qasam tas-saħħa, speċjalment għal pazjenti li jkunu qed jieħdu l-kura għal kanċer. Ftit tal-ġranet ilu beda x-xogħol ta' skavar u issa x-xogħol mbagħad tal-bini ta' ċentru ġdid għad-demm ċelluli u tessuti. Dana ċentru li huwa ftit il-bogħod minn Mater Dei ħajservi biex inkunu nistgħu nagħmlu proċeduri ġodda, inkluż tal-stem cell therapy għal pazjenti li jkunu qed jieħdu trattament tal-kanser, kif ukoll nkunu nistgħu naħżnu u nippreparaw tessuti u organi li nkunu nistgħu mbagħad nużaw għal donazzjoni. Dan iċ-ċentru qed isir b'investiment ta' 30 miljun euro huwa kofinanzjat minn fondi Ewropej mill-Faċilità l-Irkupru u r-Reżiljenza tal-Unjoni Ewropea. Ix-xogħol fuqu mistenni jkun lest fis-sena 2025.